L-eżibizzjoni jisimha Heart of Matter u hija tal-artist Victor Agius. L-artist Victor Agius qed jesibixxi xogħlijiet oriġinali fosthom maħduma biċ-ċeramika fl-aktar wirja riċenti tiegħu bl-isem Hearts of Matter. Il-kuratriċi Melanie Erickson qed tagħdilna aktar tarif dwar din l-esibizzjoni li fil-qalba tagħha hemm il-mod kif il-bniedem jusa n-natura fil-ħajja ta' kuljum. Għaw xogħol li huwa glazed stoneware ceramics, hawn oħrajn fit-terra rossa u anke ħamrija u anke għeruq. U ħanejdu hekk it-tip ta' artworks ivarja minn skulturi, minn paintings, kif ukoll hanging sculptures fil-forma ta' platti. Victor Agius bosta mill-proġetti u eżibizzjonijiet tiegħu ikunu ħanejdu hekk dialogu bejn l-artworks tiegħu u s-siti fejn ikun ħajeżibixxi. Nistgħu nsemmu pereżempju l-eżibizzjoni li kellu In Dialogue fejn fil-Mużew il-Ħaġar fir-Raba ta' Għawdex. Flimkien mal-kollezzjoni permanenti tal-mużew kien hemm numru ta' artworks kontemporani ta' Victor li kienu qegħdin joħolqu dialogu mal-artworks permanenti tal-mużew. Xogħol ieħor ukoll fejn ħoloq dialogu mas-sit kien il-public art li għandu il-proġett li kien jismu Ħaġarna. Ta' min isemmi illi Victor ġej mix-xara Għawdex u joqgħod vera qrib ħafna tat-tempji tal-Ġgantija. U din hija sors ta' ispirazzjoni kbira għalih. Fil-fatt ħafna mix-xogħlijiet tiegħu huma ta' natura astratta ma li vera xorta element qawwi tan-natura. U fej il-proġett ta' Ħaġarna fil-fatt għaqqat is-sit tal-Ġgantija kif ukoll il-popolazzjoni tax-xara. U hawnhekk ħajjagħmel ukoll l-istess dan id-dialogu ma' din id-darba mal-imqabba u l-inħawi tal-madwar tal-imqabba. Fil-fatt, numru ta' xogħlijiet għandhom anke kulur partikolari fejn qed joħloq dan id-dialogu mal-kulur tal-franka peress li l-imqabba huwa mdawwar mill-barrieri, kif ukoll hemm ċerti artworks għandhom it-titli tagħhom, l-ismijiet tagħhom meħudin minn l-ismijiet ta' katakombi li jew fl-imqabba u siti oħrajn. U mbagħad ukoll hawn biex ikompli jaqgħad mal-main inspiration tiegħu li hija l-Ġgantija fil-qrib tal-imqabba hawn it-tempji ta' Ħaġar Qiem u l-Imnajdra fejn ukoll nistgħu narawhom f'xi numru ta' titles tal-artworks u kif ukoll qed joħloq l-wien ta' blu fejn qed jispira ruħu mill-baħar li hemm qrib l-Imnajdra. Din l-eżibizzjoni tinsab ġewwa l-Kamra ta' fuq l-imqabba u għandha mis-17 ta' Marzu sa' 9 ta' April.